Skont il-President tal-MUT Marco Bonnici, il-Ministeru tal-Edukazzjoni qed jipprova jagħmel sarima maħal l-edukaturi kif ukoll mal-MUT. Dan wara li fl-aħħar sigħat il-Ministeru preżenta fil-qorti mandat ta' inibizzjoni kontra l-MUT sabiex ixekkel lill-Union milli tħares l-interessi tal-edukaturi. Il-Ministeru għamel mandat li rċevejn tal-għodu kontrina u ħajkun qiegħed itellana l-qorti biex jipprova jwaqqafna milli nagħmlu xogħolna. Aħna mhux sanif u aħna ħanibqgħu għaddejjin biex xogħol tagħna, ħankun qegħdin nitilgħu l-qorti biex niddefendu l-member tagħna u d-dritt li inti tagħmel azzjonijiet industrijali. Wara li l-Ministeru tal-Edukazzjoni ilu xhur sħaħ jisħaq li għandu kollox ippreparat għal ftuħ tas-sena skolastika u wara insistenza mill-MUT mal-Ministeru sabiex dan il-pjan ikun magħruf u diskuss, fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ġie konfermat li numru sostanzjali ta' klassijiet tal-primarja għadhom mingħajr għalliema. Fil-fatt is-sibt li għadda n-numru ta' għalliema li għatu servizzi lill-istudenti u li jinkludu għalliema speċjalizzati fil-litterizmu fost l-oħrajn, irċivew telefonata fejn ordnawlhom li millum dawn jieħdu klassi tal-primarja minflok joffru s-servizzi tagħhom kif għamlu fis-snin li għaddew. Dawn l-għalliema li mhumiex imħarġa sabiex jagħmlu dan ix-xogħol ma ingħataw ebda għażla. Nhar is-sibt li għadda fis-stat ta' paniku mingħajr pjan, il-Ministeru ħareġ transfer li n-numru kbir ta' għalliema biex jieħdu klassijiet tal-primarja millum. Li jfisser li da la tagħhom ċans jippreparaw, la tagħhom ċans li jekk hemm xi ħadd minnhom u xi wħud minnhom li għandhom inċustizzja jindirizzawha għax ippretenda li mill-ewwel imorru jidħlu fil-klassi tal-primarja. Dan mhuwiex aċċettabbli. Dan kollu skont l-MUT jikkonferma l-aġir oppressiv tal-Ministeru tal-Edukazzjoni illi lest li jagħmel inġustizzji mal-għalliema u li lest li jeqret servizzi sħaħ sabiex issa l-istudenti spiċċaw mingħajr support u l-edukaturi tpoġġew darhom mal-ħajt. Ma kellhomx għażla le u ma kellhomx laqqas mezz ta' kif isibu ġustizzja għax qegħdin nitkellmu mis-sibta tnejn. La aħna ma stajna nejnu għom f'dalek l-istadju u laqqas huma ma setgħu jagħmlu xejn. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet illi saret it-tnejn stess, Frank Fabri, segretarju permanenti għall-Ministeru tal-Edukazzjoni, saħaq li dan iddew minn kollu u tkaxkir tas-saqajn u kollu tort tal-MUT fil-waqt li l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana ikkonfermat li l-Ministeru għażel li jrikorri għall-proċeduri legali u jiftaħ mandat kontra l-MUT minflok ma għażel rimedji oħra ta' dialogu u rikonċiljazzjoni sabiex tissolvi din il-problema. Legali aġixxejna dan il-ġimgħa fuqha din il-kwistjoni. Il-ġimgħa morna l-qorti. Morna l-qorti biex twaqqaf lill-unions milli jkomplu joħorġu direttivi. Aħna naturalment xtaqna li wasalna, imma iċ-ċirkostanzi minkejja t-talbiet u l-pressjoni li konna qegħdin nagħmlu. U minkejja li nall-erba l-istudenti mistennija li jirritornaw lura fl-iskejjel, għadu mhux ċar kemm ser ikun hemm klassijiet tal-primarja mingħajr għalliema. Għaliex fil-waqt li l-Ministru Justin Caruana konfermat li l-klassijiet huma kollha koperti, l-MUT saħqet li għatem eċiren ta' klassijiet fil-primarja li jinsabu mingħajr għalliema.